Wara d-disfatta kbira li affaċċja l-Partit Nazzjonalista kemm fl-elezzjoni ġenerali u kif ukoll lokali f'distretti u lokalitajiet fin-naħa t'isfel ta' Malta, illum Simon Busuttil iddeċida li jwaqqaf grupp ta' deputati illi jaħdmu fuq in-naħa t'isfel ta' Malta. Dan wara li ftit ta' xurilu l-Partit Nazzjonalista għamel kampanja qalila kontra l-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Partit Laburista talli kien ħatar kelliem għall-iżvilupp sostenibbli fin-naħa t'isfel ta' Malta. Dak iż-żmien id-deputat tar-raba' distrett elettorali Silvio Parnis kien ingħata l-inkarigu sabiex jirrappreżenta l-interessi tar-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta, inkarigu li ġie redikolat hekk kif il-midja nazzjonalista iddeskriviet dan l-irwol bħala Ministru għan-naħa t'isfel ta' Malta. Illum li għaddew ftit xhur il-Partit Nazzjonalista mhux talli mar lura mill-kritika tiegħu iżda kkopja din l-inizjattiva li ħal Partit Laburista xurilu u minflok ħatar persuna waħda spiċċa ħatar 4 deputati sabiex jimlew dan l-irwol. Dawn l-4 deputati huma Mario Gallia, Carmen Sudbonnici, Jason Azzopardi u Tony Bezzina. Dan kollu jkompli jikkonferma s-superfiċjalità tal-politika li qed imexxi l quddiem Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista, politika li tħares biss lejn ir-rebħiet fl-elezzjonijiet ġenerali, rebħiet li jerġgħu jagħtu lura l-poter lil klikka li kienet ilha tant iddomina u li issa spiċċat taċċana sabiex terġa' tieħu lura l-poter.